Għażilna illi niftħu ambaxxata fl-Amerika Latina. Hawnhekk m'għandniex jew aħjar ma kellniex sal-lum preżenza permanenti fiżika. Huwa reġjun huwa kontinent importanti anke bil-mod ta' kif qed jiżviluppaw l-affarijiet madwar id-dinja, pereżempju s-sigurtà tal-ikel, s-sigurtà tal-enerġija. U allura l-importanza li aħna wkoll ninaqdu mal-pajjiżi Ewropej l-oħra u jkollna l-ambaxxata f'dan il-kontinent. Għażilna mbagħad illi din tkun fi Brażilja, l-kapitali tal-Brażil, fejn diġà għandek 23 ukoll ambaxxata oħra Ewropea, l-24 waħda, u issa rridu naħdmu. Issa l-fatt li għandna l-preżenza hawnhekk hija biss il-bidu. Il-bidu sabiex intejbu r-relazzjoni diplomatika, politika imma anke tal-kummerċ. Nafu li pereżempju il-Brażiljani huma fost l-iktar nies li jiġu jistudjaw l-Ingliż Malta. Hemm diġà trade, kummerċ fejn għandu x'jaqsam l-ikel. U allura materjali li ntuża fl-industrija tagħna tal-ikel. Għandek ukoll il-ftehim li qed jiġi nnegozjat bejn l-Ewropa u dan ir-reġjun li rridu nkomplu nsegwuh u anke nadvokaw favorih. Aħna konvinti li b'din l-għażla ser inkomplu nwasslu l-messaġġ tal-Gvern Malti, nżidu l-kuntatti bejn il-popli u bejn anke id-dinja tal-kummerċ fuq iż-żewġ naħat.